Il-kumpanija Carlo Gavazzi Limited li tiżviluppa prodotti elettroniċi li jintużaw kemm f'Malta kif ukoll madwar id-dinja f'bosta industriji fosthom dawk li jagħmlu użu minn magni kbar għandha 15% tal-ħaddiema tagħha iddedikati fuq ir-riċerka. Dan ħareġ waqt żjara li għamel il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici. Il-Manager fid-Dipartiment tar-Riċerka u l-Innovazzjoni tal-kumpanija qal li huma jħarsu li jiżviluppi ġodda fit-teknoloġija. Bħalissa pereżempju qegħdin għaddejjin pjanijiet biex nidħlu iktar fid-dinja ta' Industry 4.0 li permezz tagħha il-prodotti tagħna ikunu iktar jistgħu jintużaw ma' komunikazzjoni li il-magna li fija jintużaw tagħti informazzjoni li bija isir dak li ngħidulu predictive maintenance. Il-Ministru Owen Bonnici appella biex aktar tfal u żgħażagħ jinteressaw ruħhom fl-edukazzjoni marbuta mas suġġetti ta' xjenzi, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika u qal li Carlo Gavazzi hija eżempju ċar ta' kemm hemm bżonn dawn il-ħiliet fid-dinja tal-lum u ta' għada. Li dan huwa dipartiment li jammonta 15% tal-impjegati kollha ta' din il-kumpanija u joħloq soluzzjonijiet li mbagħad jintużaw fl-industri mhux biss f'Malta manka barra minn Malta. Dan huwa dak li rridu aħna fejn naraw iktar innovazzjoni, iktar ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità u allura ekonomija iktar tikber.